Martin Notari fan Barbara li miet f'April ta' sena l-oħra bil-Covid waqt li kien fl-Indja jiffinalizza adozzjoni ta' tifel qed tfittex mara li fuq Facebook qaltilha li ħalliela b'allegazzjonijiet ta' defamazzjoni. Il-kumment ħalliela u missa tmur il-ħabs li l-mara għamlet fil-konfront ta' Barbara Serb sar fil-kuntest ta' grupp ta' persuni fuq Facebook li allegatament kienu vittmi tar-reati ta' Barbara. Dan il-grupp ta' vittmi li n-notar kellu jagħtihom madwar 165,000 euro brabta ma' konveni inħoloq biex huma jkunu jistgħu iħallsu l-ispejjeż tal-qorti. Il-każ mistenni jibda jinstema' nhar is-6 ta' Lulju quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Kompliet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Ryan Xkembri, l-eks direttur tal-More Supermarkets li qed ikun mixli b'ħasil ta' flus fost l-oħrajn. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek intqal kif fil-kontijiet tiegħu kien hemm ma' 2,400,000 euro neqsin. Xkembri qatt ma kien ta' spjegazzjoni lill-Awditur Patrick Camilleri dwar dawn il-flus. Fl-istess seduta ntqal kif lura fl-2002 ġiet iffurmata l-kumpanija Kassar Xkembri Limited wara li qed jinkassar fetaħ il-kumpanija ma' Xkembri minħabba li dan kien tekniku fejn jitlu l-finanzi. Intqal ukoll kif l-ewwel ħanut tal-More Supermarkets infetaħ fl-2011 u f'sentejn infetħu 4 oħra. Dwar dan qed jien Xkembri xedt li ta' spiss kien jgħid lill-akkużat li kienu qegħdin jaġlu. In-negozju ta' bejniethom kellu medja ta' 13 miljun euro fis-sena fid-dħul madankollu l-problemi bdew iqumu meta fl-2014 Xkembri kien iddaħħal l-isptar u bosta persuni bdew jitolbu flushom lura. Is-smigħ tal-każ mistenni jkompli fil-ġimgħat li ġejjin.